Ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni fil-Port il-Kbir għaddejjin ġmielhom, dan hekk kif bħalissa għaddej operazzjoni sabiex jitneħħew 12 bastiment mitluq minn dan il-port. Din l-operazzjoni hija waħda komplessa hekk kif dawn il-bastimenti kienu fi stat ta' tifrik u kompletament mazza u allura l-ħaddiema li qed jaħdmu fuq din l-operazzjoni jeħtieġu esperjenza kbira. Waqt żjara fuq l-an tax-xogħol il-Ministru l-Infrastruttura, Trasport u Proġetti Kapitali Ian Borġ għal kif din l-operazzjoni għaddejja minn Transport Malta flimkien ma' Infrastruttura Malta. Il-Ministru Borġ qal li dawn l-aġenziji qed jaħdmu fuq numru ta' proġetti sabiex ikun irreġenerat dan il-port li għandu sinifikat storiku fl-istorja ta' pajjiżna. Il-port tagħna għandu importanza strateġika, huwa port illi għandu użi differenti, industrijali, ta' merkanzija imma anke turistiku, u allura kull post illi għandna f'dan il-port irid ikun utilizzat tajjeb. Din l-operazzjoni tikkumplementa ma' dak li seħħ fl-aħħar ġimgħat hekk kif tneħħew u salpaw il-barra iż-żewġ riggiet antiki mill-istess port.